Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Joe Ellis qal li l-kandidati għat-tmexxija tal-istess partit, Adrian Delija u Frank Portelli, għandhom jirtiraw mit-tellieqa. F'artiklu fil-Gazzetta illum, Portelli qal f'ġieħ is-sewwa irtiraw. F'paġna sħiħa ta' opinjoni tefa' dubji serji dwar għaliex se jkontestaw l-elezzjoni l-istess Delija u Portelli. Il-kampanja ma tistax ma tiġix ikkundizzjonata bir-rivelazzjonijiet illi qegħdin isiru, qal Ellis li rrefera għal kitbiet ta' Caruana Galizia. Fost oħrajn Ellis tkellem dwar id-dejn ta' Portelli u l-falliment tal-Isptar St. Philip's u qal li l-bank jista' jdur għal dawn il-flus minn ħin għal ħin. Irrefera wkoll għal kumpanija li għandu isma fiha Delija u li għandha dejn ta' 7,200,000 euro fuq proġett li Ellis qal li mar żmerġ fil-pjanijiet tiegħu. Adrian Delija ħaseb li dan il-kuntratt se jibqa' mistur. Kiteb Ellis li ddeskriva bħala stramba u mhux aċċettabbli il-mossa tiegħu li jrid jiddikjara l-assi tiegħu biss jekk jinħatar kap. Sostna li minn barra dan id-dejn hemm rata ta' interessi ta' 1,600 euro kuljum. U żied li wieħed issa qed jifhem għaliex Delija ma rridx jippubblika l-assi tiegħu. Ellis stqarr wieħed għalhekk irid bilforsi jistaqsi. X'ġie li Adrian Delija u Frank Portelli joħorġu għal kap tal-Partit Nazzjonalista minkejja li ma kinux attivi fil-partit u minkejja li qegħdin f'sitwazzjoni finanzjarja xejn feliċi. Dawn ir-revelazzjonijiet jirrenduhom mhux idoniji għal kariga li qed ifittxu li jimlew, kiteb Ellis. L-avukat u kandidat fit-13 distrett qal li partit bi problemi finanzjarji kbar l-aħħar ħaġa li jrid u li jkollu kap bi problemi finanzjarji kbar tiegħu wkoll. Ellis żied kif jista' jkun illi persuni intelligenti ma ħasbux f'dan kollu qabel tefgħu il-kandidatura. Hawn Ellis kompla jagħmel l-argument li jekk iridu jgħinu lill-Partit Nazzjonalista żgur mhux billi jmexxuh u appellalhom jirtiraw mit-tellieqa.